Roberta Bela, solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza d-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża jew favur, hekk alla jgħin. Intant fi żvilupp ieħor għall-ewwel darba daħal fis-seħħ il-mekkaniżmu għall-bilanċ tal-ġeneru fil-Parlament. Dal-mekkaniżmu ġew eletti fil-Parlament 6 nisa għall-Partit Laburista u 6 nisa oħra għall-Partit Nazzjonalista. In-nies f'dawna biex niddeċidu. Deċiżjonijiet illi rridu noħduhom biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies, tal-Awċin u tal-Maltin kollha. Biex pajjiżna jibqa miexi l-qudiem. Il-Kummissjoni Ewropea qalet illi minkejja dawn l-isfidi l-ekonomija Maltija din is-sena ħadd ikber b'4.2%. L-esperti li għandha l-aġenzija qalu li ż-żamma tar-rating ta' Malta fil-kategorija A2 hija riżultat ukoll tal-isforzi li qed jagħmel il-Gvern. Din hija bidla li tixhed li aħna nibqgħu l-aktar forza progressiva ġewwa pajjiżna. Peace builds, it restores. It strengthens. Kellna konferma oħra ta' l-impenn ta' dill-amministrazzjoni li tkompli timmodernizza lil dan il-pajjiż. Mhux lanqas fil-qasam tal-governanza tajba kif ukoll fil-ħidma tal-istituzzjonijiet. Konferma oħra ta' gvern riformista. Impenjat li jwettaq dak li wiegħed. L-appell tiegħi hu dan. Illum batna sinjal lill-mineti bati fis-skiet li jaħna hawn spalla għalejkom. So is a substantial vote of confidence of Ryanair into Malta. It's easy doing business in Malta, which is why the Ryanair group chose Malta. Ressaqna riżoluzzjoni parlamentari li se tara li jibda l-proċess li permezz tiegħu nassiguraw li l-art taż-żonqor ġewwa Witte Line tibqa żona barra l-iżvilupp. Bekk fl-ewwel mitjum ta' din l-amministrazzjoni ġdida qed inwettqu weda elettorali oħra. It-twemmin tagħna madwar dal-prinċipju fundamentali tal-ġustizzja soċjali li nwieżnu liż-żgħir li ngħinu l-iktar li l-batut biex kun jista' jitlaq il-qudiem fis-soċjetà għamilnieh billi tajna l-istess opportunitajiet li l-kulħadd u allura fejn dal-prinċipju ta' ġustizzja soċjali jaqgħad mal-valur daqstant ieħor importanti tal-mobilità soċjali. Unless we come together to work for global peace and world peace, we stand no chance. For no single state can do it alone. If we do not support our people until the situation betters, we will have failed them. We cannot leave our people alone to carry the burdens. Irridu naraw illi t-tfal tagħna jirnexxu fis-suġġetti akkademiċi kif ukoll fil-vokazzjonijiet differenti. Irridu illi l-aqwa opportunitajiet li noħolqu fl-ekonomija li qiegħda tikber ikunu jistgħu jaħtfuhom kollha t-tfal tagħna. Il-budget li restaqna l-lejla huwa budget għall-futur daqskemm għallum. Allum għaliex jindirizza bl-aktar mod sod u qawwi waħda mill-akbar sfidi ta' dan il-moment, l-għoli tal-ħajja. Għal-futur, għaliex iċ-ċertezza u l-istabbilità li qed nagħtu illum se tħalli lill-familji u lin-negozji tagħna jippjanaw il-ġejjieni tagħhom b'serħan il-moħħ. Dan sabiex fuq din id-direzzjoni li qegħdin nagħtu bħala pajjiż nistgħu dejjem nibqgħu mixjin il quddiem. Erġajnu rejna li aħna konna għadna u se nibqgħu forza progressiva li għandha ruħ soċjali. Aħna ferħanin ħafna illi l-gvern se jieħu l-kost tal-enerġija fuqu. Ta' min japprezza li l-gvern żamm f'rasu n-negozji bħal ma għamel fis-sentejn ta' qabel matul il-budget. Let us be ambitious, let us be committed
Let us do this for our people. Let us deliver for our future. Għaliex hawnhekk dak li qegħdin niddiskutu huwa emenda waħda u waħda biss fil-kapitolu 9 tal-liġijiet ta' Malta, jiġifieri il-kodiċi kriminali tagħna li biha se nassiguraw li nsalvaw il-ħajja u s-saħħa tal-omm. F'mument fejn tant tkun ilha tistenjeh dik l-omm li jkollha tarbija jiġifieri iżda li jkollha l-isfortuna illi tispiċċa f'periklu li titlef ħajjita jew li ħajjita jew li saħħita titqiegħed f'periklu ċar minħabba komplikazzjonijiet mediċi. Malta has stepped up mapping investments in industrial innovation. That's so important. Or there are improvements in the field of waste management, notably in the construction sector. That's so important for our circular economy. And we recognize the reforms put forward to strengthen the fight against corruption and the increase of the independence of the judiciary. So keep up the good work, Malta. Dak li nwedu inwettquh. Għalhekk dal-għodu qegħdin inħabru d-dettalji dwar it-twettieq ta' miżur oħra ewlenija mill-manifest elettorali Malta flimkien. Se nibqgħu man-nies kull fejn meħtieġ. Bil-prinċipju jkun illi f'dan il-pajjiż kulħadd jista' jwettaq l-aspirazzjonijiet u kulħadd il-ħolm tiegħu jista' jwettqu f'realtà. Kulħadd ikun jista' jasal fejn jixtieq. Nisimgħu mingħandkom iż-żgħażagħ li ġejtu hawnhekk biex twasslu l-viżjoni tagħkom dwar dak li qegħdin taraw fid-diversi setturi li tkellimtu dwarhom fejn qegħdin taraw il-dan il-pajjiż li jibqa' miexi l-qudiem. U meta wkoll konna qegħdin nippjanaw din il-laqgħa tal-lum, sħaqt li din l-okkażjoni m'għandix tkun xi ħaġa ta' darba li nagħmluha darba u ma jkollniex okkażjoni oħra li nagħmluha. Iva, il-bajta u l-ħamra tibqa' l-aspirazzjoni tagħna. Għaliex bekk nassiguraw dak li tixtiequ intom il-futur sabiħ f'Għawdex u Malta tagħna.